Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jqarraq dwar is-sitwazzjoni fil-Kunsill Lokali ta' Ħararaw fejn spiċċa jitlef il-maġġoranza u allura tmexxija wara l-laqgħa b'urġenza l-erba' li għadda u l-vot bl-approvazzjoni tal-maġġoranza tal-kunsillieri. Wara li dakinhar ipprova jfixkel il-proċess tal-vot fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja fis-Sindku, anke jekk dan kollu seħħ skont il-liġi tal-Kunsilli, is-Sibt bagħat lill-midja tiegħu fil-pjazza ta' Ħararaw biex jistaqsi lir-residenti x'jaħsbu. Minkejja dan mhux kombinazzjoni li Net News ħal kummenti tal-istess ċorma nazzjonalista li ħarġu qatta bla ħabel kontra l-vot ta' sfiduċja f'Helen Gawci u kontra il-kunsilliera Laburista Mara Jameli li issa is-Sindku l-ġdida bl-appoġġ tal-maġġoranza tal-kunsillieri eletti. Waqt li njora l-fatt li s-sitwazzjoni ibiss frott l-amministrazzjoni ħażina tal-eks-sindku tiegħu Helen Gawci, inkluż bi ħlasijiet abbużivi u irregolari, baqa' jaħbi kompletament il-fatt li fl-aħħar ġimgħat spiċċa b'żewġ kunsillieri minn tlieta. Dan wara li l-istess tmexxija ħażina tas-Sindku waslet għar-riżenja mill-Partit Nazzjonalista tal-Viċi Franċeska Attart li żammet is-siġġu tagħha bħala indipendenti. Affarijiet li ġraw u jibqgħu jiġru bħala parti minn kull demokrazija. Iżda bħassoltu l-Partit Nazzjonalista qed jippretendi li s-saltna ta' drittu l-governanza tajba jużawhom biss għala kart kif ikun jaqbel lilu. Is-Sibt filgħodu kru ta' Net News intbagħat f'Ħararaw fejn ħabis il-kummenti ta' ħamsa kollox li wkoll insertaw l-istess persuni li kienu preżenti fl-istess laqgħa tal-Kunsill. Dan kif jidher mill-filmat miġbut minn One News, l-erba' u dawk imxandra minn Net News is-Sibt. Bħala ċorma żgħira ta' persuni orkestrati mill-Partit Nazzjonalista stess, dawn ħolqu l-kommozzjoni kollha dakinhar, bajjat u tajjir tant li f'xi mumenti kellhom jiġu mrażna mill-pulizija preżenti. Magħhom komplitu koll l-istess Helen Gawci waqt li l-maġġoranza tal-kunsillieri ivvutaw favur il-mozzjoni ta' sfiduċja fiha. Wieħed minn dawn li wkoll sejjaħ għall-elezzjoni mill-ġdid f'Ħararaw u l-kandidat nazzjonalista Carmenu Muscat li kontesta żewġ elezzjonijiet tal-istess kunsill lokali iżda bla suċċess. F'messaġġi li tella fuq Facebook fl-aħħar jiem, dan tefa' pressjoni fuq Franċeska Attart meta rriżenjat mill-Partit Nazzjonalista u wara l-vot ta' nhar l-erba' ittimbra bħala traditur. Minn barra hekk fost dawk preżenti fil-laqgħa l-erba' u ta' Net News reġgħu ħadula l-kumment is-Sibt kien hemm Rosemary Gallia li riċentament iddikjarat fuq il-midja soċjali li kollox kien ippjanat. Saħansitra allegat li Attart kienet ixxaħmet biex irreżenjat mill-Partit Nazzjonalista u imbagħad ivvutat favur l-isfiduċja ta' Helen Gawci. Oħra ċerta Kerin Vella De Bono saħansitra tiddikjara fuq il-Facebook tagħha li lanqas tgħix f'Ħararaw għalkemm hi minn hemm. Iddikjarat li toqgħod il-mellieħa li allura wis probabbli lanqas tivvota fl-elezzjoni hawnhekk. Saħansitra l-Partit Nazzjonalista wkoll għażel li jsejjaħ lill-midja għal konferenza tal-aħbarijiet dwar il-vot ta' sfiduċja f'Helen Gawci u qatt iqabbel il-voti miksuba f'din il-lokalità biex minn għalih jagħti l-impressjoni li s-sitwazzjoni ta' Ħararaw hi differenti minn dik ta' lokalitajiet oħrajn. Minkejja dan kif ġie rimarkat mill-Partit Laburista huma s-siġġijiet li jiddeterminaw min imexxi l-Kunsill u mhux il-voti u l-Partit Nazzjonalista għandu jħares lejn il-mera u jagħmel eżami tal-kuxjenza biex jara għaliex tilef il-maġġoranza li kellu.